Feluq il-25 sena mit-twaqif tal-Kunsilli Lokali, il-Gvern nieda uffiċjalment ir-riforma tal-Gvern Lokali li se tagħti nifs ġdid lill-Kunsilli. Permezz ta' din ir-riforma li kienet frott sena u nofs ta' ħidma u konsultazzjonijiet mal-partijiet konċernati, il-kunsilli li jistabdew jissejħu gvernijiet lokali se jkollhom aktar awtonomija f'ħidmithom. Aħna rridu li minn din ir-riforma jkollna kunsilli lokali, gvern lokali ta' eċċellenza fejn naraw li minn din ir-riforma x'se jieħdu n-nies hemm barra. Jidher ċar illi tul din il-ħidma tul dan il-vjaġġ ta' din ir-riforma jidher ukoll illi jinħass dejjem ġdid anke fil-gvernijiet lokali fil-lokalitajiet tagħna u anka fil-kunsilli reġjonali tagħna. Aħna rridu li verament din ir-riforma tkun se jakkwistaw in-nies u verament ikonna lokalitajiet, gvernijiet ta' eċċellenza. Grazzi għal din ir-riforma, żgħażagħ minn 16-il sena l fuq issa se jkunu jistgħu jikkontestaw l-elezzjoni tal-lokalitajiet tagħhom. Din se twassal għal partiċipazzjoni akbar fil-ħidma tal-gvernijiet lokali. Ir-riforma se ssaħħaħ ukoll ir-reġjuni bżieda fir-riżorsi. Dawn se jkunu responsabbli ta' aktar affarijiet permezz ta' żieda fir-riżorsi allokati għalihom. Il-gvernijiet lokali se jservu aktar bħala wens u sosten għaċ-ċittadin u l-funzjonijiet tal-kumitati amministrattivi se jgħaddu għand il-gvernijiet lokali. Kull irħajjel se jkun rappreżentat fil-gvern lokali minn kunsillier elett li se jkun inkarigat minn dikasteru li jfoka biss fuq l-irħajjel li jagħmlu parti minn lokalità. Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali Mario Fava laqa din ir-riforma u sostna li l-gvernijiet lokali se jkunu fokati aktar fuq il-bżonnijiet taċ-ċittadin. U qed naraw anke kunsilli lokali li l-ewwel darba jibdew jidħlu pereżempju fl-aspett soċjali fil-lokalitajiet responsabbiltajiet ġodda lir-reġjuni li ura ħajkunu f'pożizzjoni ħafna aħjar biex jgħinu jassistu lill-kunsilli lokali allura dan ħajservi awtomatikament servizz aħjar liċ-ċittadin u fuq kollox imma qafas regolatorju u qafas iktar b'saħħtu biex iċ-ċittadin ikollu fejn jirrikorri jekk hemm darba jħoss il-kunsill lokali tiegħu mhux qed itih dak li huwa jistenna minnu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.